Il-poplu qed jistenna direzzjoni differenti għax illum il-ġurnata il-poplu huwa konxju mis-sitwazzjoni tad-dejn u d-deficit li ħalla gvern nazzjonalista u għalhekk il-poplu irid jara tkabbir ekonomiku. Il-Partit Laburista mill-Oppożizzjoni kien jgħid kemm hu perikoluż dan id-dejn imma l-Gvern Nazzjonalista qatt ma ta' każ u baqa' jissellef. L-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu, il-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali qed jgħidu lill-Gvern attwali li mhux se jkun faċli li tniżżel id-deficit taħt 3% imma l-Ministru Scicluna sostna li l-Gvern huwa determinat li jasal għal dan. Però qed nagħmluha b'ħafna efforts kbar mill-Ministri kollha, mill-Kabinett u bil-Prim Ministru speċjalment u resqin lejn tmiem is-sena u nisperaw illi jirnexxina. U mbagħad irridu nkomplu sena dieħla, ġifieri dik sa tkun l-ewwel qabel kollox. Il-pajjiż jeħtieġ li jerġa' jirnexxielu jikseb il-kredibilità. Huwa semma l-aħħar rapport ippubblikat mill-Aġenzija Moody's li qal li l-ekonomija ta' Malta mixja l qoddim. Meta jgħidulek illi il-metrika tad-dejn sa tistabbilizza mal-2014, sena dieħla, qed jgħiduh Moody's b'ċertu awtorità. Meta l-Ministru Scicluna refera għad-dejn li ħalla l-Partit Nazzjonalista, qal li inkwieta li llum għandna l-fuq minn 200 miljun euro li jkollna nħallsu bħala imax fuq id-dejn tal-passat. Il-Ministru Scicluna sostna li t-taxxi indiretti huma dawk marbutin mal-konsum u mhux li għandhom x'jaqsmu max-xogħol. Meta mistoqsi jekk it-taxxi indiretti humiex ħajollu l-prezzijiet, il-Ministru tal-Finanzi sostna li dan mhux ħajsir. Il-prezzijiet huma fuqhom hemm taxxa diġà għadna tal-VAT li hija 630 miljun euro. Dawk huma jiġifieri u huma li huma. U l-VAT mhux missuha. Il-Ministru Scicluna qal li beħsiebu jwaqqaf kummissjoni indipendenti li tkopri taħt kappa waħda id-dipartimenti tal-VAT, id-dwana u t-Tax Compliance Unit. Din il-Kummissjoni ser tissorvelja kif isiru l-investigazzjonijiet u tikkoordina mal-Awditur Ġenerali x-xogħol ta' awditjar biex bekk timbena iktar fiduċja fil-poplu. Waqt li wieġeb għal mistoqsijiet mis-semmija tal-programm, il-Ministru tal-Finanzi qal li l-budget li mistenni jitressaq fl-4 tax-xahar id-dieħel se jkun b'format sempliċi u d-diskors mhux se jkun twil. Huwa fisser li żgur mhux se jkun hemm diskors retoriku imma se jinkludi miżuri u inizjattivi li se jieħu l-Gvern u li jista' verament iwettaq.